Waqt is-summit tal-Kunsill Ewropew li sar bejn il-ħamis u l-ġimgħa fi Brussell, il-Prim Ministru Robert Abela sostna li Malta hija ħerqana biex tara l-pjanijiet tal-Kummissjoni Ewropea dwar prodotti mediċinali li se jiġu ippubblikati dalwaqt. Huwa qal li l-aspettattiva ta' pajjiżna il l-Unjoni Ewropea tassigura id-drittijiet tal-Maltin u l-Awċin biex huma wkoll jibbenefikaw mis-suq uniku fil-qasam tal-mediċina. Intervent li għamilt għannom ta' pajjiżna mbagħad kien jikkonċerna l-importanza illi l-effetti pożittivi tas-suq uniku jinħassu kull imkien. Partikolarment semmejt il-qasam tal-mediċinali u hemmhekk fejn nistennew bħerqa il-pjanijiet tal-Kummissjoni biex iċ-ċittadini Awċin u Maltin ikunu verament jistgħu jħossu u jibbenefikaw mill-impatt pożittiv tas-suq uniku fejn jikkonċerna il-qasam tal-mediċinali. Hemmhekk kien intervent li għamilna bis-saħħa. Waqt dan il-Kunsill Ewropew kien hemm preżenti s-Segretarju Ġenerali tan-Nazzjonijiet Uniti Antonio Guterres. Ġew diskussi diversi kwistjonijiet komuni għall-Unjoni Ewropea u għan-Nazzjonijiet Uniti, fosthom dawk dwar it-tibdil fil-klima. Dr. Abela qal li pajjiżna qed jaħdem fuq riforma fis-sistemi ta' trasport, l-industrija u l-enerġija. Il-Gvern qed jassigura li l-għażliet li jniżġu anqas isiru aktar aċċessibbli u orħos għan-nies. Tema oħra f'dan il-Kunsill Ewropew fi Brussell kienet dik tal-enerġija. Il-mexxejja Ewropej qablu li se tkompli l-ħidma li tiggarantixxi sigurtà tal-provvista tal-enerġija bi prezzijiet li n-nies ikunu jistgħu ilaħqu magħhom. Il-Prim Ministru Robert Abela qal li Malta qed tkompli tassigura li l-kontijiet tal-enerġija ma jolgħux billi tistabbilizza il-prezzijiet tal-enerġija għal familji u għan-negozji permezz ta' sussidju li jlaħħaq il-biljun euro fuq is-sena l-oħra u din is-sena. Issa għandek il-pjattaforma li qed taħdem biex l-Unjoni Ewropea tkun tista' tixtri l-gass bħala blok, dik kienet inizjattiva li issa daħlet fis-seħħ. Pajjiżna jkun qed jista' jibbenefika hemmhekk mill-fatt li l-prezz tal-enerġija li jkun qed jixtri mill-interconnector ikun jista' jinxtara bi prezz li huwa orħos, u għalhekk aħna assigurajna li jkollna dak it-trickle down effect minkejja illi l-gass aħna għandna l-arranġamenti tagħna kif jinxtara imma xorta nkunu nistgħu nibbenefikaw minn dan l-aspett. Imbagħad tara hemmhekk kemm kienet importanti d-deċiżjoni strateġika li ħadna fi frar tas-sena li għaddiet meta id-deċiżjoni ewlenija li ħadna fil-qasam tal-enerġija kienet illi nżommu l-prezzijiet stabbli. Tema oħra fuq l-aġenda tal-mexxejja Ewropej kienet il-gwerra fl-Ukrajna fejn l-Unjoni Ewropea affermat li se tkompli tassisti lill-Ukrajna anke fir-rigward ta' rikostruzzjoni. Il-Prim Ministru saħaq li Malta se tkompli tipprovdi għajnuna umanitarja lill-Ukrajna filwaqt li enfasizza li kull min qed iwettaq ir-reat tal-aggressjoni għandu jibqa' jinżamm responsabbli dwar il-kompetittività u s-suq uniku tal-Unjoni Ewropea, il-mexxejja Ewropej iddiskutew il-mixja lejn tranzizzjoni ekoloġika u diġitali u kif jista' ikompli jiġi xprunat l-investiment. U għamilt intervent ukoll fisem pajjiżna dwar l-importanza li nagħtu inċentivi partikolarment lin-negozji żgħar u medji li jistgħu jagħtu kontribut b'saħħtu fil-value chain f'setturi li nemmen huma kruċjali għal quddiem, jiġifieri dawk li jikkonċernaw il-qalba diġitali u l-qalba ħadra. Nsemmi b'mod partikolari hemmhekk is-settur tal-microchips li nemmen huwa wieħed li huwa essenzjali biex l-Unjoni Ewropea u s-suq uniku jibqgħu kompetittivi. Id-diskussjoni ħadet maġġorment dik il-linja nemmen kienet waħda produttiva mbagħad ukoll il-fatt li l-konklużjonijiet tal-Kunsill sabu unanimità mingħajr wisq diffikultà juri kemm l-għaqda li dejjem żammejna bħala mexxejja tal-Unjoni Ewropea tad diversi stati membri hija kruċjali biex id-diskussjoni tista' tibqa' mixja l qudiem.